Mela Ebrej kapitlu 2 minn vers 9 sa 18. Ma naraw lil Ġesu li kien magħmul għal xi ħin aktar baxx mill-anġli, inkurunat bi glorja u bunur minħabba s-sofferenza tal-mewt, ħalli bil-grazzja tal-Alla iduq mill-mewt għal kulħadd. Għax kien adatt għalih li għalih huma l-ħwejjeġ kollha u li permezz tiegħu jeżistu l-ħwejjeġ kollha. U jġib ħafna uliet għal glorja li jipperfezzjona permezz tas-sofferenzi lill-awtur tas-salvazzjoni tagħhom. Għax kemm dak li qaddes kif ukoll dawk imqazzin huma l-koll minn wieħed. Għaldaqstant ma jistħix isejħilhom aħwa billi jgħid se nannunzja ismek lil ħuti f'nofs il-kongregazzjoni se nagħnilek tifħir u jerġa' jien se nafda fih u jerġa' ara jien u l-uliet li tani Alla. Ġala darba mela it-tfal għandhom sem mid-demm u mill-laħam u nnifsu wkoll b'mod simili issieħeb fl-istess ħwejjeġ sabiex permezz tal-mewt jeqret lil dak li għandu l-potenza tal-mewt, ċoe ix-xitan. U jillibera għal dawk li bil-biża' tal-mewt kienu ħajjithom kollha suġġetti għal jasar. Għax indubjament mhux lill-anġli jgħin, iżda jgħin lil-nisel Abraham. Minħabba dan kien imussu jkun magħmul jixbaħ lill-aħwa f'kollox sabiex isir sommu saċerdot ħanin u fidil fil-ħwejjeġ li appartienu għal Alla, ħalli jippropizja jew ibatti għal tnubiet tal-poplu. Għax filli u nnifsu bata billi kien imġarrab kapaċi jissokkorri jew jgħin lil dawk li huma mġarbin. Oriġinarjament Alla poġġa lil bniedem fuq l-art u taħ il-mandat sabiex jaħkem fuq l-art għan-nom tiegħu. Nafu bil-ġara, bil-tentazzjoni tax-xitan, il-bniedem abbanduna il-responsabilità tiegħu u ħaseb li kapaċi jgħix mingħajr Alla. Alla kien diġà wissieħ illi minn dakinhar li inti tiekol mill-frott tas-siġra li hemm fin-nofs il-ġnien dakinhar stess inti tmut. U dak kien il-kastik xira u ġust għal diżubbidjenza tagħna. Alla għamel tajjeb għal kelma tiegħu u allura issa illi anke kif rajna l-ġimgħa l-oħra illi il-pjan oriġinali tal-Alla sofra disfatta, però Alla qiegħed issa jirrestawra lih innifsu nies tal-oġba tiegħu. Alla għandu nies partikolari illi irid jesprimi magħhom l-imħabba speċjali tiegħu tant illi jiksibhom lura lih innifsu, jirbaħhom għal innifsu minn fost ir-rovina illi fija tinsab l-umanità kollha. U allura Alla biex rebaħna, biex akkwistana lura għal innifsu kellu u innifsu iħallas il-prezz tad-diżubbidjenza tagħna. Il-prezz tad-diżubbidjenza kien mill-bidunet il-mewt. U la darba liben maħtur biex ikun dak li jiġbidna u jirbaħna u jakkwistana lura għal Alla, liben ukoll kellu isofri il-kastik dikjarat għal kull diżubbidjenza. L-ksur tal-liġi hija l-mewt. U allura l-awtur lill-Ebrej qiegħed jagħtina din it-tama imma naraw lil Ġesu. Il-meraviglia tiegħu kienet illi għalfejn mulej inti għandek tkun konċernat bil-bniedem. Illi inti qed kollox taħt riġlejh. Attwalment ma nix naraw kollox taħt riġlejh, imma naraw il-Ġesu. U allura Alla permezz ta' ibnu Ġesu it-tieni Adam, Alla qiegħed jifforma lih innifsu razza ġdida ta' nies, mit-tifrik u mit-traċedja li rriżultaw minħabba il-waqa tal-ewwel bniedem maħluq minn Alla fuq ix-xbija tiegħu, dak il-bniedem waqa', issa Alla qiegħed qudiemna bniedem ġdid lill-ibnu stess. Imma naraw lil Ġesu. U allura dak illi it-telfa li ġarrabna
fl-ewwel Adam issa Alla qiegħed jirrestawra lilna l-koll permezz ta' Ibnu Ġesu. Għalhekk jgħidilna naraw il-Ġesu li kien magħmul għal xi ħin aktar baxx mill-anġel. Il-fatt li sar bniedem sar prattikament aktar baxx mill-anġel. Inkurunat bi glorja u b'nur minħabba s-sofferenza tal-mewt, ħalli bil-grazzja tal-Alla aħna ma kellna ebda claim fuq Alla. Ma kellna ebda dritt fuq Alla illi issa li waqajna int obbligat illi salvana, obbligat illi toħroġna minn dan il-gwaj u l-miżerja illi aħna bażla tagħna bħala umanità waqajna fija. Le, bil-grazzja ta' Alla. Alla tawulna bħala qotja mhux għax għandna xi dritt għalija, mija qotja tal-grazzja, qotja tal-ħniena tiegħu. Bil-grazzja tal-Alla idur mill-mewt għal kulħadd. Mewta allura mewta sostituzzjonarja. Ma stajniex immutu aħna fis-sens li nagħmlu tpattija għad nubiet u jarġa' kollox għal normal. Imma kien Ġesu illi bil-mewta tiegħu fuq il-Kalvarju hemmhekk miet minflokna il-midinbin. Ħa postna. Ja mewta sostituzzjonarja, wieħed illi jaġixxi għan-nom ta' ħaddieħor. F'Adam, l-ewwel Adam, il-koll kemm aħna mitna fi Kristu, il-koll kemm aħna ngħixu. Il-koll kemm aħna jiġifieri kif qed jgħid hawnhekk iduq mill-mewt għal kulħadd. Min huma dawn kulħadd? Jekk tara il-kuntest sħiħ, kulħadd hemmhekk huma dawk kollha li eventwalment xi darba oħra attwalment se jkunu salvati. Jew ma diġà salvati. Kristu mela miet bħala tpattija minflok ħaddieħor. Kif iddikjara huwa stess, ma ġejtx biex inkun servut, ma ġejt biex inservi u nagħti ħajti bħala riskatt għal ħafna. Riskatt għal ħafna. Ġesu qed jillimita l-mewt jew peress hija mewt ta' kwalità. Bil-mewt tiegħu Ġesu attwalment jaqlana mir-rovina. U allura hija mewt għal kulħadd fis-sens għal niesu kollha. Għal niesu kollha, għal dawk kollha illi kapaċi issa jgħidu lajta tal-vittorja bħalma mill-Apostlu Pawlu fil-Korintin fejn jgħid ja mewt, fejn hija n-niggiża tiegħek, ja qabar, fejn hija r-rebħa tiegħek, in-niggiża tal-mewt hija huwa dnub u l-qawwa tad-dnub huwa l-liġi, imma niżuħħaj lill-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Aħna dawk in-nies illi mirbuħin għal Alla, nies vittorjużi permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla daw lilna il-vista ta' ruħna, il-ħarsa tagħna sabiex niddependu fuq xi ħadd ieħor. Mhux fuq nafusna, mhux fuq dak li nagħmlu, imma fuq Ġesu Kristu il-ras rappreżentattiv tagħna, ir-ras ta' umanità ġdida li Alla qed jiġbor għalih innifsu. L-awtur l-Ebrej jkompli jispjegalna Alla kif irnexxielu jagħmel dan, kif irnexxielu illi issa qiegħed jiġbor mit-tifrik tal-umanità nies u jagħmilhom ħlejjaq ġodda fi Kristu Ġesu. Jgħidilna f'vers 10 għax kien adatt, kien xieraq għal Alla li għalih huma l-ħwejġ kollha u l-permezz tiegħu jeżistu l-ħwejġ kollha. U jġib ħafna wlied għal glorja li perfezzjona permezz tas sofferenzi lill-awtur tas-salvazzjoni tagħhom. Alla seta it-trasportana għal glorja f'ħakkatajn, f'tebtiba, bis-sempliċi qatt tal-qawwa tiegħu illi fil-lejn ninsabu f'din id-dinja midinbin bid-difetti kollha tagħna u fid-daqqa u l-ħin jittrasportana għal glorja fl-omnipotenza tiegħu teoretikament jista' jagħmilha, però mhuwiex adatt għalih. Għaliex? Jridu niftakru li Alla huwa qaddis, Alla huwa ġust. Alla ma jistax jinnega li nnifsu. U f'dan is-sens huwa adatt illi il-mod kif Alla rebaħna lil nnifsu huwa permezz ta' xi ħadd ieħor illi jħallas il-prezz minn flokna lill-Ibnu Ġesu Kristu.
Alla ċertament huwa qawwi, però l-qawwa tiegħu hija tintwera fis-servizz ġust, mhux b'kapriċċ. Mhux b'kapriċċ. X'inhuwa t-terminus tas-salvazzjoni tagħna? Alla qed iwassalna għal glorja. Il-glorja tal-ġenna. Tinnotaw li allura il-fidwa illi Kristu għalna il-pożizzjoni tagħna issa għall-eternità se tkun ħafna ħjar milli kellu Adam fil-bidu. Adam kellu jaħkem fuq l-art, aħna se naħkmu fuq l-univers kollu. Ja waħsieb oli wisq. Il-fatt li se nkunu naraw il-glorja tagħha, se nkunu fil-preżenza tagħha, hija destinazzjoni wisq ola mill-pjan oriġinali tagħha. Kif se jirnexxielu? Billi jaħtar lill-ibnu Ġesu bħala salvatur adekwat, salvatur kwalifikat, ġifieri li kapaċi attwalment jirnexxielu illi jirbaħna għalih innifsu. U kif? Billi perfezzjonaħ, kif ipperfezzjonaħ? Forsi ma rridux nifixlu hawnhekk. Ġesu ma setax isir perfett moralment. Ġesu mit-tnissil tiegħu matul ħajtu kollha kien assolutament bla liċken dnub. Moralment Ġesu huwa perfett minn dejjem għal dejjem. Tajjeb? Però hawnhekk qed jgħidilna illi li Alla ipperfezzjona permezz tas-sofferenzi lill-awtur tas-salvazzjoni tagħhom. Ipperfezzjonaħ fis-sens illi Ġesu ma setax isalvana mingħajr il-passjoni u l-mewt tiegħu. Nifhmu għadi? Ma setax. U fetti meta Pietru darba prova jfixklu milli jmur Ġerusalem għax Ġesu kien għadu kif ħabrilhom x'kien ħajgħaddi minn għalih, Pietru għallu ma jkun għadda minnek mulej. U Ġesu għallu mur warajja Satana għax inti m'intix taħseb il-ħsibijiet tagħna, imma l-ħsibijiet tal-bnedmin. Ġesu kien jaf li biex isalvana kellu bżonn imut. Ir-rajt tajb jagħta ħajtu għan-naġġ tiegħu. F'dan is-sens mela allura Ġesu kien ipperfezzjonat. Ġesu li kien jaf aktar ma għadda żmien aktar sar konxju li iva u kellu bżonn jagħti ħajtu bħala fidwa ħafna. Il-medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu li talilu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd. Mela Ġesu ma setax isalvana mingħajr mewtu. Għal dawn il-lut illi laqgħu l-Evanġelju u issa kienu f'pożizzjoni li xi wħud minnhom għall-inqas kienu qegħdin jaħsbuha jerġgħu x'imorru lura r-reliġjon antika tagħhom, kienu persegwitati, inqatgħu mill-kultura ludija, ma baqgħux imorru t-tempju, ma baqgħux jipparteċipaw fil-festi tal-lut. Dina wkoll is-sitwazzjoni tagħna kultant tiġina l-idea li min jaf kieku bqajna fejn konna. Litra l-lut għandha valur kbir għaliex tkompli s-sus magħna u tgħidilna issa tmorrux lura. La darba għandkom il-Ġesu, la darba qegħdin taraw il-Ġesu, is-suffiċenza kollha tagħna għandha tkun fih. Mewtu bħala l-Messija, mewtu bħala l-magħżul tagħha, il-maħbub tagħha, il-maħtur tagħha. Ta' bilħaq għallut kienet skandlu din. Kienet xokkanti. Kienet xi ħaġa li ma tiftihemx. Però l-apostli kontinwament kull fejn kienu jmorru kienu jispjegaw lil dawn lut il-ħtieġa il-Messija, il-Salvatur maħtur minn Alla kellu attwalment ibati. Il-metodu magħżul minn Alla sabiex jiksibna lih innifsu. Pereżempju, naqraw kif Pawlu meta mar f'Tessalonika, bħalma kienet id-drawa tiegħu daħal għandhom għand il-lut u għad 3 sibtijiet tħaddet magħhom fl-Iskrittura. Ifisser u juri li Kristu kellu jbati u jerġa' jqum mill-imwiet u li dan Ġesu li jien qed ixandrilkom hu l-Messija. Huwa dak li Alla ħabbar mill-antik permezz tal-profeti tiegħu tal-għodu stess għad kif qrajna il-salm tas-salib fejn għandek deskrizzjoni qisu ritratt David.
ovvjament ispirat mill-Ispiritu Santu, ippreżentanna mill-esperjenzi tiegħu stess dak li kellu jgħaddi minnhom dak li huwa David u akbar minn David, is-Sultan Ġesu. Meta fuq is-salib, fuq il-Golgota, għajat dik l-istess sajta, Alla tiegħi, għalfejn abbandunajtni. Dik il-mewta hija sinifikanti għaliex bija Alla rebaħna għalih nifsu. Ġesu hawnhekk isejjaħlu jipperfezzjona permezz tas-sofferenzi lill-awtur tas-salvazzjoni tagħna. Hija kelma speċjali din, insibuha fit-Testament il-Ġdid minn għal xi 5 darbit biss. Kelma arkeigos, arket fisser bidu, arkeigos tista' titraduċija b'diversi modi. L-awtur tas-salvazzjoni, jew il-pionier, jew il-fundatur, jew il-kap, jew l-oriġinatur dak illi ġabilna s-salvazzjoni, jew is-sors tas-salvazzjoni tagħna. Jew l-oriġini tas-salvazzjoni tagħna. Hija kelma speċjali. Kelma speċjali użata għal Ġesu Kristu, anke l-Apostlu Pietru fl-Atti 3 juża din il-preċiża kelma fejn lil-sħabu l-Lut jgħidilhom intom tiltu hawnhekk għandi miktub lill-prinċep tal-ħajja, lill-arkeigos tal-ħajja, l-awtur tal-ħajja. Għamma jekk inti tara ktieb, tajjeb u dal-tajt imma dal-ktieb mnejn ġie? Mela saqsi min hu l-awtur tiegħu. Min kitbu? Min ifita? Min ikkomponih? Min ġabu f'dan l-istat biex issa ktieb? F'dan is-sens huwa l-awtur tas-salvazzjoni tagħna. In-nies salvati fil-ġenna jew li għadhom mexjin lejn Sion ten fuq jafu l-oriġini, is-sors, lajn tas-salvazzjoni tagħhom għal Ġesu Kristu. Jerġa' l-Apostlu Pietru aktar tard fl-Atti jgħid li dan Ġesu għallih bil-leminja tiegħu sabiex ikun l-awtur u s-salvatur u jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra tad-dubiet. Bħala l-awtur tas-salvazzjoni Ġesu miet biex ikun kapaċi jaħfrinna. Jaħfrinna b'mod ġust, mhux b'kapriċċ, mhux billi iwarrab il-liġi tiegħu. Il-liġi, il-kastik tal-liġi kien sodisfatt. Meta Ġesu kien msammar ma' salib, x'kien hemm miktub misħud kull min ikun mdendel ma' siġra. Ġesu ħa is-saħħa tagħna fuqu innifsu. F'dan is-sens huwa l-arkeigos, huwa l-awtur tas-salvazzjoni tagħna. Platun, pereżempju, il-famuż filosfu tal-Greċja antika, kien l-arkeigos tal-iskola platonika tal-filosofija. Kien hu li bdija dak il-ħsieb tiegħu, dik is-sistema ta' ħsieb bdija hu. U allura huwa l-arkeigos, tajjeb. Nistgħu ngħidu li l-Grammastru Lavallette huwa l-arkeigos tal-belt kapitali tagħna, vera? Kienet l-idea tiegħu illi wara l-assedju għandna bżonn belt fortizza, tajjeb mill-aqwa bil-biswar, kienet l-idea tiegħu. U kien allura l-oriġinatur. Għamel xi ħaġa u gawdija ħaddieħor. L-arkeigos dak hu. Jagħmel xi ħaġa bħala pionier ikun l-ewwel wieħed għad gawdija għal barka ta' ħaddieħor. Jekk ikoll intikom eżempju ieħor, ngħidu illi Kolumbu kien l-arkeigos tagħna viżavi l-Amerika. Kienu li skoprija ftit wara miet, immissa li u skoprija aħna ngawduha. Dak is-sens. Ġesu l-awtur jew l-arkeigos tas-salvazzjoni tagħna. Mill-bidu sa tmiem Ġesu nafu l-salvazzjoni tagħna għalih. Kif sar l-arkeigos tagħna? Kolumbu qabad tliet iċfna tal-Reġina Isabella, wara dam jitkarbila żmien biex tagħtih kull ma kellu bżonn, għax kien jaf li art oħra li liem mill-oċean, tajjeb. U allura Ġesu Kolumbu permezz tal-equipment, il-bastimenti, irnexxielu illi ikun l-arkeigos tagħna. Bad ħafna nies Ewropew wara marru wkoll l-Amerika. Ma kienu l-bidu.
Issa Ġesu kif sar l-arkejgos tas-salvazzjoni tagħna bil-passjoni u d-batijiet tiegħu. Illud kien jippretendu Messija illi jkun sultan potenti li jkisser lir-Rumani u jħarbathom, jkeċċihom il-barra minn pajjiżhom. Dik kienet l-idea popolari. U għalhekk Ġesu m'għamilx tant ovvja matul il-ministeru tiegħu illi huwa l-Messija. Għax għalihom il-Messija kien xi ħadd militari. Xi ħadd li bivjolenza se jġib ġustizzja fuq l-edewwa tal-Lut, fuq l-edewwa ta' Iżrael. Le. Il-pjan ta' Alla kien, ovvjament kif ħabbru l-profeti imma il-Lut ma kienux qed jifhmu x'ingħad mill-profeti. Il-pjan ta' Alla kien permezz tal-passjoni u l-batijiet tiegħu. Għax kien adatt għalih, ġifi għal missier, għal Alla l-missier, li għalih huma l-ħwejjeġ kollha u permezz tiegħu jeżistu l-ħwejjeġ kollha. U jġib ħafna uliet għal glorja, ġifi lilna l-fidili, li perfezzjona permezz tas-sofferenzi lill-awtur tas-salvazzjoni tagħhom. Għaliex hekk? Għaliex? X'inhi l-importanza tal-mewt ta' Kristu? L-aħħar darba tkellimna dwar is-sinifikat tat-twelid tiegħu, tarbija oħra fost il-miljuni ta' trabi li twildu, però x'differenza. U kemm mietu nies, u kemm mietu nies anke b'mod salvaġġ, b'mod krudili. It-tislib kien mod brutali ħafna. Makabru. Illi dendluk u tmut bil-mod il-mod. B'dik is-sofferenza ma tistax tieħu n-nifs. Għaliex hekk? Għaliex bil-passjoni u l-mewt tiegħu Ġesu kien identifikat realment u totalment magħna l-bnedmin. La darba Alla rrid salva lilna l-bnedmin, salvana bi bniedem. Però mhux sempliċi bniedem. Għaliex forsi araw daqsxejn fil-Ħosea pereżempju. Ħosea kapitlu 1 vers 7. Alla qed ikellem kull darba lill-profeta Ħosea law jitwilidlu tifel u jgħidlu semmih Ġiżrael. Imbagħad semmih l-Ruħama u kull darba jgħidlu għala. Għax ma nżidx iżjed inħenna għal dar Iżrael li naħfrilhom. Iżda inħenna għal dar Ġuda u nsalvhom bil-mulej Alla tagħhom. U mhux bis-sejf, u laqqas bil-gwerra, u laqqas biż-żiemel, u lanqas bil-firsa. Alla qed jitkellem lill-profeta qed jgħidlu jien ħansalvhom bil-mulej Alla tagħhom. Aħna nafu li l-mulej tagħhom huwa Ġesu Kristu. Għandna Salvatur li huwa fl-istess ħin Alla fil-versens tal-kelma u wkoll bniedem fil-versens tal-kelma. Rridu bħala Kristjani jekk ta' bil-ħar nkunu Knisja Apostolika li nistqarru mingħajr ebda temtim illi liben etern Alla ugwali mal-missier realment Alla sar bniedem reali bħalna. L-unika differenza ovvjament kienet li Ġesu kien bladnu, però bil-bqija kien bniedem bħalna, li jħoss bħalna, li jgħejja bħalna, li jitgħallem bħalna f'kollox. U allura Ġesu f'dan is-sens huwa identifikat magħna saħansitra sal-punt tal-mewt. Sal-punt tal-mewt. Din l-identifikazzjoni Ġesu nnifsu jenfasizza. Infatti l-awtur jikkwotalna minn Salm 22 rajni tal-għodu minn Eżajja 8 biex juri kemm Ġesu iħossu magħna u difatti hu magħna. Ħuna l-kbir f'ċertu sens. Fejn jgħid tara. Għax kemm dak li qaddes Kristu ġifieri. Kif ukoll dawk imqazzin aħna huma l-koll minn wieħed. Għandna missier wieħed jew għandna sors wieħed. Għal daqstant ma jistħix isejħilhom aħwa. Alla etern ikkonsidraw ma jistħix li lilna li m'għandna xejn li f'trapp u rmiet isejħilna aħwa. Billi jgħid se nannunzja ismek il-ħudi. F'nofs il-kongregazzjoni se nagħmlilek tifħir. Tafu li Kristu huwa preżenti magħna biex ifaħħar lil Alla magħna.
Meta qal anke f'kuntest ieħor li fejn tnew tlieta jiltaqgħu f'ismi hemm ikun jien f'nofshom. U għedna il-preżenza spirituali tiegħu, mhux ovvjament bħala bniedem jinsab fis-smewwiet, però Ġesu janni tifħil lil Alla magħna il-mifdija u jerġa' jgħid ukoll jien se nafda fih u jerġa' ara jien u l-uliet li tani Alla. Interessanti, jekk mur tfittixha din minn Iżajja 8, huwa l-profeta Iżajja illi kellu żewġ titfal subien u qed jgħid ara jien u t-tfal li tani Alla. U tgħidli li x'għandha x'taqsam kif ikkwota hawnhekk għal Ġesu Kristu. Iva, il għaliex dak li seħħ ħafna avvenimenti illi seħħew fit-Testament il-Qadim u inti taqrom l-ewwel darba tgħid plain sailing, m'hemmx wieħed jgħid nifhimha din. Ħafna affarijiet huma mhux biss repetuti imma huma mwettqa f'sens ola u aktar profond fi Kristu Ġesu. Naraw kontinwament jekk għandna il-fejqan mill-gidma tas-serb tajjeb u kull min ħares lejn il-serb tal-bronz fih, Ġesu jagħti spjegazzjoni ola. Bħalma Mosè għalla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ jitgħalla bin il-bniedem biex kull min ħares lejn kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkun ħajta dejjem. U allura bir-raġun dak li esperjenza Iżajja ara jien u l-uliet li tani Alla Ġesu f'sens ola u b'ċertu sens ta' gratitudni u ta' sodisfazzjon kapaċi jgħid ara dawn huma l-uliet illi tani Alla. Ġesu identifikat magħna, Alla nnifsu jidentifika lu nnifsu mill-qrib magħna l-bnedmin. L-idea Griega ta' dak iż-żmien rigward l-allat li kienu kapriċċjużi jagħmlu jridu kultant iżuru l-bnedmin jagħmlu xi bużullotta, però kienu apparti mill-bnedmin. Kienu mifrudin mill-bnedmin. L-idea ebrajka ta' Alla kien li Alla ta' bilħaq jikkomunika ma' l-bnedmin. Infatti kienet xi ħaġa komuni għalihom. Il-profeti li tkellmu f'isem Alla jwaslulhom il-messaġġ ta' Alla. L-idea tagħna l-Kristjani se jerġa' aktar minn hekk. U Alla mhux biss huwa qrib tagħna, u Alla magħna. Magħna. Emmanuel huwa t-titlu ta' Ġesu Kristu għaliex ifisser Alla magħna, mhuwiex fil-bogħod. Kristu allura kisbilna status ta' uliet ta' Alla u allura ta' la darba ta' uliet jerġa' ta' xi ħaġa aktar minn hekk ta' werrieta ta' Alla. Werrieta ta' Alla. Abram Alla wieħed il-Abram li jagħtih l-art li qed jirfes fuq għall-art ta' Kanaan f'moħħu Alla kellu jerġa' aktar minn hekk. Mhux biss dik il-biċċa feles ta' art li bil-kan tidher fuq il-mappa. Pawli spjegana li f'moħħu Alla kellu jħajtih id-dinja kollha. U ma' Abram imberkin dawk li huma mansweti għax dawn għad jirtu l-art. U hija realtà. Rajnija l-ġimgħa l-oħra, illi għaddissin fis-smewwiet qegħdin ifaħru l Ġesu Kristu, il-ħaruf maqtul għax ksibtu għamiltna, saltna u assisina l-Alla u missierna u huma se jsaltnu fuq l-art. Dak għad-destin tagħna. Werrieta ta' Alla, werrieta kull ma għandu. Romani 8 vers 17 jgħidilek intom uliet, bel intom werrieta. Werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu, imbasta mbagħtu miegħu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Il-fatt li aħna mbagħtu għal Ġesu Kristu fis-sens li ħankunu majra, in-nies ħajwarbuna u dan l-affarijiet kollha fil-pajjiż tagħna l-inqas hekk sa hemmhekk jaslu. Tajjir u imma dik il-tbatija jeħtieġ tkun għax appuntu issa bħalma Ġesu identifika li nnifsu magħna bit-tbatijietu aħna issa mbagħtu għalih. Mhux għax il-tbatijiet tagħna jiksbu xi mertu quddiem Alla, imma hemmhekk naraw l-assoċjazzjoni mill-qrib il-feddej mal-mifdija, l-arkejgos ma' dawk li qegħdin igawdu mill-fidwa tiegħu. Għaliex Alla rebaħna bl-arkejgos tagħna, bit-tbatijiet tiegħu, sabiex f'Ġesu ikollna Salvatur illi ta' bilħaq jissimpatizza magħna.
Hemm din is-sebħa, hemm din il-komunjoni, din ix-xirka bejnietna, il-ħallieq mal-ħlejqa. Diġà fiha nfisha hija xi ħaġa tremendament sinifikanti. Però il-fatt li Ġesu bata juri li huwa Salvatur li jħoss magħna u bħalna. Ġalla darba mela tfal, ġifieri aħna l-fidili, għandhom sem mid-demm u mill-laħam u nnifsu wkoll b'mod simili issieħeb fl-istess wejjaġġ. Meta nitkellmu dwar l-inkarnazzjoni, karne laħam. L-iben etern tal-Alla ħa assuma laħam ġisem uman bħal tagħna appuntu biex jissimpatizza magħna, biex jgħaddim l-istess esperjenzi tagħna. Tagħna l-bnedmin li huma komuni għalina. Minħabba dan kien imissu jkun magħmul jiġbaħ lill-aħwa f'kollox. Ovvjament f'kollox. Aħna nafu mentalment imbrekit minn barra dnub. Xi ħaġa li ħamilha ovvja aktar quddiem f'kapitlu 4. Okay? Imma emozjonalment, mentalment, kull ħaġa li aħna nġarbu fuq dil-art Ġesu ġarraba magħna. Kien magħmul jixbaħ l-aħwa f'kollox sabiex isir sommu saċerdot bl-Ingliż aħna ngħidulu high priest. Il-qassis prinċipali, il-qassis il-kbir. U sommu saċerdot ħanin u fidil. Fidil lejn Alla li ħatru u ħanin lejna. Għal-fatt li Ġesu wara l-ħnija tiegħu kontinwament bil-mirakli tiegħu fil-li fejaq il-morda, il-lomja, l-torox, l-matuba, tema l-folol li kienu waslu biex jinfnew bil-ġuħ. Għammek qed juri l-ħnija, imma supremament wara l-ħnija tiegħu bħalma jgħidilna Ġwanni. U li ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja meta wasal biex jitlaq minn id-dinja ħabbhom sal-perfezzjoni. Il-ħniena ta' Ġesu Kristu tintwera supremament fuq il-Kalvarju meta ta' lilu nnifsu għal dnubietna biex jeħlisna minn id-dinja ħażina tal-lum. U allura iva, Ġesu huwa Salvatur simpatetiku. Jaf miex aħna għaddejjin, jaf x'aħna nħossu, jaf il-qawwa tat-tiġrib meta tkun imġarrab biex fenna fjena għall-immoralità jew biex tikdeb jew biex iġġib ruħek bħal mitlufa biex tinoġob magħhom, da ma kollu tiġrib li ħana għaddu minnu. Kontinwament, Ġesu kien jaf x'jiġifieri dak it-tiġrib. U rreżistih kontinwament u la sofra ħafna aktar minna. Aħna naqgħu. Ma kultant ma liċ kif titpressjoni naqgħu. Ma Ġesu sofrih sal-estremità tiegħu. Ħassu dak it-tiġrib u rreżistih u għelbu. U allura aktar u aktar kapaċi jissimpatizza magħna. Da bħal meta jekk jiena pereżempju mbagħad bid-disleksja u inti ma għandikx disleksja, ma tistax tifhem. Kemm huwa diffiċli għalija li nitgħallem u nikteb pereżempju? Għax m'intix fuq l-istess livell tiegħi. Jew jekk forsi dil-ġimgħa stess, il-ġimgħa l-oħra, ġiet mara vistuża, għadha kif tilfet l-żewġa għandna d-dar. Konna kapaċi nkellmuha u stajt nifhem miex xi għaddejjax tlift l-eżistijaj, tlift il-missieri, tlift l-ommi. Min ikun imġarrab kapaċi allura mbagħad jissimpatizza ma' ħadd ieħor. U dak huwa Salvatur illi Alla tagħna. Mhux Salvatur distakkat, il-pod, ma jġimis magħna, le, ġie u kiel magħna, għamilha magħna. Dal-affarijiet kollha. Ġesu allura bil-simpatija vera tiegħu kapaċi jgħinna. Vers 16 jgħidilna għax indubjament mhux lill-anġli jgħin, imma jgħin lil-nisel Abraham. Kultant meta naqra l-Iskrittura nibqgħu għaddejjin u l-verità ma tolqotniex. Hawnhekk qed jgħid xi ħaġa tremendament importanti. Tremendament importanti li rridu nilqawha anke bil-ferħ. Mhux lill-anġli jgħin. Alla għandu l-anġli u għandu l-bnedmin, ħalaqhom u t-tnejn. L-anġli waqgħu u Alla ma jgħinhomx. Dik għandha tpoġġina f'ċertu sens ta' timenza li Alla u reverenza kbira lejh, Alla għoġbu li ma jgħinhomx lill-anġli waqgħu.
imma jgħin lilna l-bnedmin u jerġa' jgħin lil-nisel Abraham. Mhux lill-umanità kollha, f'ċertu sens Alla jħobb lill-umanità kollha. Il-fatt li jagħtina l-xita u l-ikel u l-frott u d-djar fejn noqogħdu u itella x-xemx u l-istaġuni u jagħtina rikkezzi u jqassam mill-bontà u mill-ġenerożità tiegħu lill-bnedmin kollha b'mod ħajdu hekk indiskriminat kif jidhirlu qul aħjar. Dik hija turija tal-imħabba tiegħu. Imma l-imħabba issa fejjieda tiegħu. L-imħabba li twassal għal glorja eterna ma jurix il-kulħadd. Jgħin lil-nisel Abraham. Minn fost l-umanità u ma nisel Abraham li jgħinhom f'dan is-sens li jrid iwassalhom għal glorja. Għal darb'oħra naraw hawnhekk tibrilla s-sovranità ta' Alla, mhux vera. Alla li joġbu jagħmel bil-ħlejaq tiegħu dak li jridu. Dak li jridu. Aħna reċipjenti tal-ħnina tiegħu. U Alla kif jagħżilhom u jagħżel. U aħna r-riċevituri tal-grazzja tiegħu. Naseb dak fi żmien Ġesu ħadd ma kien jippretendi illi Zakkew, il-ħallil, il-brigant, il-famuż dazzjarju li jisloħ lin-nies kien wieħed mill-magħżulin tagħna. Ma Ġesu daħal għandu u Zakkew mal-indiema tiegħu, Ġesu qal tassew ngħidilkom illi s-salvazzjoni daħlet ukoll f'din id-dar għax dan ukoll huwa wild Abraham. Ġesu kien jaf li dak huwa tiegħu. U ġibdu lejh. U Alla għandu n-nies tiegħu illi l-Bibja sejħilhom nisel Abraham. Nisel Abraham. Ġesu kapaċi jissimpatizza u jgħin lil nisel Abraham. Għalhekk ġie fid-dinja. U allura dana jagħmlu dil-għajnuna Ġesu jagħtiha għajnuna suprema, jagħtiha filli l-ewwel dawwar l-għadab talla minn fuqna. Aħna konna l-istess bħall-oħrajn u liet il-għadab. Efesin 2, vers 3. Konna u liet il-għadab bħall-oħrajn. Fuqna kien hemm il-korla talla għax konna midinbin, konna mitlufin bħal u daqs ħaddieħor. U hekk ġejna fid-dinja. Ġesu dawwar dik ir-rabja talla f'kompjaċenza. U ċoħe Alla issa għandu pjaċir bina. Għaliex għax saħħat il-mewt bitpattija għal nubietna. Minħabba dan vers 17 jgħidilna. Kien imissu jkun magħmul jiġbaħ il-laħwa f'kollox. Sabiex isir sommu saċerdot ħaninu fidil fil-weġ li appartienu għal Alla ħalli jippropizja għad nubiet tal-poplu. Il-missjoni suprema ta' Ġesu Kristu nistgħu ngħidu li kienet sabiex jagħmilna aċċettabbli quddiem Alla. Minflok ir-rabja talla li kien hemm fuqna u s-saħħta tiegħu minħabba li ksirna l-liġi qadisa tiegħu, Ġesu issa għamel dak is-sakrifiċċju. U b'dak is-sakrifiċċju wieħed uniku u effettiv dawwar l-għadab talla fi pjaċir. Alla għandu pjaċir bina. Ġesu mhux tab xejn għalilna Alla indirizzaw bħala missierkom ta' smewiet. Għaliex għax huwa missier li jħobb li laqana fih danu, li għandu t-bissima tiegħu fuqna, għandu pjaċir bina, tagħna akkoljenza, tagħna merba ta' bilħaq fil-preżenza tiegħu permezz ta' Ġesu Kristu. Jippropizja għad nubiet tal-poplu għal darb'oħra mhux għal l-umanità kollha b'mod indiskriminat bla doċċ, imma biex jagħmel tpattija għal poplu tiegħu. L-idea ovvjament, ċertament dawn in-nies li qrawha din l-ittra l-ewwel darba, hawnhekk kienu jiftakru fil-Qassis il-Kbir illi fil-Jom Kippur, il-festa l-aktar solenni tal-Lut, kellhom 7 festi. Ma ftik il-festa fil-Jom Kippur, il-poplu kellu isum u jinqatlu ċertu annimali u l-Qassis il-Kbir waħdu bil-biqja tad-demm tal-sakrifiċċji li jkunu sar jidħol waħdu fil-qaddis tal-qaddisin u hemmhekk ċappas l-irkejjen tal-arka fejn kien hemm is-simbolu tal-preżenza qaddisa tal-Alla fost in-nies. U hekk jagħti d-nubiet tal-poplu sena wara sena.
sena wara sena. Ġesu dan għamlu darba. Il-għalix il-mewt tiegħu ta' bilħaq warbet ir-rabja ta' Alla minn fuqna sabiex minn flok Alla jkun kapaċi jilqana b'mod ġust. Ukoll Ġesu bil-mewt tiegħu għeleb il-lagħdu tagħna. Kien għadu fil-jakk, għadu kattif, għadu li għadu jiġri mas-saqajn, però issa nistgħu ngħidu dal-għadu huwa megħlub. Huwa megħlub bix-xitan. Ġara darba mela. It-tfal għandhom semm mid-demm u mill-laħam u nnifsu, Ġesu nnifsu wkoll b'mod simili issieħeb l-istess wejjex sabiex permezz tal-mewt jaqret lil dak li għandu l-potenza tal-mewt, ċoħe x-xitan. Ix-xitan introduċa l-mewt fid-dinja, l-umanità qatilha spiritwalment. Issa Ġesu billi sofra l-mewt għeleb il-dak li għandu l-potenza tal-mewt. Għanħobbu ngħidu li meta Ġesu mietet il-mewt. Meta Ġesu mietet il-mewt. Għalina l-mewt hija għadu megħlub, hija għadu ikkonkwistat. Għalista mill-mewt u mill-konsegwenzi kollha tagħha. Niltaqgħu ma' nies li qasbis iħobbu isemmuha l-mewt. Għax jibżaw. Mhux kapaċi jiffaċċjaw l-idea tal-mewt. Il-Kristjan la. Għak jgħidilna li hu Ġesu libera lil dawk li bil-biża' tal-mewt kienu ħajjithom kollha suġġetti għal jasar. Ma l-Kristjan għas il-Kristjan li jaraf u japprezza u jifhem il-valur tal-mewt ta' Kristu, kapaċi jgħid jien ma nibżax mill-mewt u jgħidha sinċerament u onestament. Għaliex għax jaf il-mewt hija biss għadba għall-glorja. Għadba għal-eżistenza aħjar. L-Apostlu Pawlu fil-Filippin 1 vers 21 jgħid għalija li ngħix huwa Kristu. Li mmutu għalih. Xem aħjar minn Kristu diki illi attwalment issa naraw lis-Salvatur tagħna wiċċ imwiċċ fil-ġenna. U allura il-mewt hija għadu ikkonkwistat. Vers 18 infatti jgħid li filli hu nnifsu bata billi kien imġarrab issa kapaċi jissokkorri jew kapaċi jgħin lil dawk li huma mġarbin. Aħna għaddejjin tul dan il-pellegrinaġġ, is-sosten tagħna se nsibuh f'dak li huwa l-arkejgos, il-bidu. Imma fl-Itrellu issa f'kapitlu 12 jgħid li huwa l-bidu u tmiem tas-salvazzjoni tagħna. Ġifieri aħna mexjin ma jaqbilx li nqalgħu lajnejn spiritwali fuq Ġesu Kristu u nammiraw il xi ħadd ieħor jew konna fiduċja f'ħadd ieħor. Ġesu Kristu waħdu huwa adekwat, huwa kapaċi. Infatti f'kapitlu 4 jgħidilna mela billi għandna sommu saċerdot kbir li għadda mismawiet Ġesu binalla. Ħanżommu ferma l-isqarrija. Ma ħallux da ħafna ċerimonji u festi u ritwal u xisir fil-kultura tagħna. Min kollox isir, però sugu m'hemmx. Realtà spiritwali m'hemmx. Għaliex? Għaliex ma jafuhx Ġesu Kristu. Qatt ma rrikorrew għandu u sabu l-ħajja minn għandu. Ħanżommu mela ferma l-istqarrija tal-fidi tagħna ma nissommu saċerdot li mhux kapaċi jissimpatizza ma' djufijietna. Għandna sommu saċerdot illi attwalment għex magħna sabiex jeżaltana magħna fl-ola smewiet fejn bħalissa qiegħed renjanti. Nalla b'istorja forsi nieħdu l-messaġġ aktar fil-qofol tiegħu. Meta darba kien hemm sultan u wieħed mill-ministri tiegħu kien jogħġbu ħafna kien qed jagħmel xogħol tajjeb u għallu tlobni kull ma trid u żgur nagħtihulek. U dan il-ministru beda jaħseb bejn u berru qal jekk ngħidlu jlaħħaqni ġeneral tal-armata żgur ħajtini dil-promozzjoni bla xkiel ta' xejn. Jekk forsi nitolbu nofs is-saltna, naħseb jagħtijielu wkoll nofs is-saltna mingħajr problema ta' xejn. Bata preżenta ruħu qudiem is-sultan u qallu ma jista'. Jekk għandek pjaċir, għatini l-bintek bħala marti. U maħriġ żappuntat, infatti s-sultan oġbitu ir-rikjesta tiegħu, hekk dal-Ministru sar il-werriet tal-għana u l-unuri kollha tas-saltna. U bl-istess mod, jekk aħna għandna lil Ġesu Kristu ħanejdu hekk marsin miegħu, għandna l-garanzija li miegħu wkoll se nirċievu kollox. Il-bida mitluf però jaħseb illi aktar ma jgeddes u aktar ma jipprova jiġma lih innifsu, jgħix għalih innifsu, bekk ħajsib il-ħajja tiegħu. Dik it-tlifa.
Aktar ma tipprova tikseb kollox, dik għal-garanzija li titlef kollox. Għaliex m'għandekx il-Kristu. L-arkejgos tal-salvazzjoni tagħna. Rivelazzjoni 21 vers 7, wieħed mill-sentenzi l-aktar sorpriża fil-Bibja kollha. Min jirbaħ huma l-Kristjani li huma rebbieħa ma' Kristu, tajjeb, imqajmin miegħu spiritwalment mill-mewt. Min jirbaħ jiret kollox u jiena nkun Alla tiegħu u jkun ibni. Min jirbaħ jiret kollox. Kollox. You name it. Kull ma huwa Alla u kull ma għandu Alla huwa wkoll ta' wliedu. Għax jien ngħix, Ġesu jgħid, intom tgħixu wkoll u ngħixu dik il-ħajja li Alla ipprepara għal dawk li jħobbu. Mela, għafdaħ Ġesu Kristu, għatih qima, rodlu ħajr. Ftakar li fih u miegħu u bih għandek it-tama kollha tiegħek kemm issa kif ukoll għall-eternità.